Delegazzjoni tal-Partit Laburista żaret il-fabrika Seamless Limited f'Kordin fejn setet tara eżempju ċar tal-investiment li għamlu intrapriżi żgħar u medji fl-aħħar snin. Għal din iż-żjara attendew il-President tal-Partit Laburista Ramona Attart u deputati Laburisti Cressida Gallia u Alex Muscat. Fil-fatt dan in-negozju tal-familja li ilu jaħdem għal dawn l-aħħar 15-il sena espanda ma' żmien biex illum il-ġurnata jimpjega 17 il-ħaddiem. Sejt il-fabrika Kenneth Mallija spjega magħna l-investimenti li għamel fin-negozju fl-aħħar snin kemm fuq il-makkinarju kif ukoll b'mod speċjali fuq ir-riżors uman. Sentejn ilu għamilna investiment 480,000, bnejna parti mill-fabrika ġdida u vastajna f'makkinarji ġodda. Bħala ħaddiema nistgħu ngħidu sa sentejn li snin ilu konna bejn 10 llum qegħdin 17 ruħ. Mallija sqar ukoll li n-negozju tiegħu qiegħed jantiċipa żieda fix-xogħol kif jinsab ukoll għaddej bi proċess ieħor ta' espansjoni tal-fabrika eżistenti. Id-deputat Laburista Alex Muscat innota kif in-negozji żaru medji bħal dan huma s-sinsla tal-ekonomija Maltija kif dawn huma ħafna fin-numru u joffru xogħol ta' kwalità għal ħaddiema tagħhom. Huwa kruċjali li tara li dawn it-tip ta' negozji qed jemmnu fis-suq Malti. Għandhom ix-xogħol, saħansitra lesti li ħadmu aktar nies. Kienet interessanti ħafna li għalina li minn żmien għal żmien minn sena l-oħra issaħħaħ il-kondizzjonijiet tal-ħaddiema tiegħu biex il-ħaddiema jibqgħu kuntenti f'dan il-post tax-xogħol u allura tara l-ekonomija letteralment mixja l quddiem anke minn dawn in-negozji żgħar. Id-deputati Laburista Cressida Gallia sostniet l-importanza li għandha l-manifattura l-ekonomija Maltija fil-waqt li sqarret kif il-ħidma tal-Gvern għandha tkompli tinċentiva l-investiment. Settur li huwa varjat li jiġġenera tkabbir ekonomiku jekk inħarsu anke l-2020 kien it-tielet l-akbar kontributur għall-ekonomija Maltija u allura l-ħidma tal-Gvern bla dubju tkompli sabiex inkomplu nassiguraw li dan is-settur jibqa' kompetittiv iżda wkoll ikun hemm investiment kif sar ukoll f'din il-fabrika investiment sabiex ikompli jinħoloq ix-xogħol sabiex ikompli jinħoloq il-ġid ekonomiku għall-pajjiż. L-attivitajiet tal-Partit Laburista li hum il-ħaddiem jilħu l-qofol tagħhom nhar it-tnejn l-ewwel ta' Mejju b'attività kbira l-familja kollha fil-Belt Valletta. L-attività se jindirizza l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela.